Għalex, ejja nitalmu fatti interessanti dwar l-annimali. Oka, ejja namluħ, Eva. Insejna ġugarel wieħed, ejja mmorru nsibuh. Ejja. Stenna, għalex tisma dak il-ħoss? Iza. Dan kien intens. Mela, x'se nagħmlu issa? Irridu nerġaw nbidlu l-annimali f'ġugarelli. Oh, naf, ejja nsibu wand maġiku. Idea kbira, ejja. Naf, nistaw namlu wand maġiku. Ejja, għalex, ejja morru. Perfett, ejja naqtawa. Aktar malajr nisma l-annimali. Vojla, il-wand maġiku tagħna. Nispera li se jaħdem. Għalex, tisma dak? Iva, huwa tant biża. Min taħsbu li ju? Il-jun, tigra jew pantera? Dan huwa il-jun abjad. Wow, eżatt, il-juni bojot huma tant rari li għal ħafna snin in-nies ħasbu li kienu biss leġenda. Il-pil abjad tagħhom jiġi minn ġenerari msejjaħ il-ġene li jrażżan il-kulur. Tajjeb. Għalex huma tant ħelwin, forsi nistgħu nżommuhom. Le Eva ma nistgħux irridu nerġgħu nbidluhom f'ġugarelli. Oh, eżatt. Huma tant ħelwin. Għandna bżonn insibu aktar, ejja mmorru. Ejja mmorru. Din hija zebra. Kont taf li ż-żebri għandhom strixxi uniċi bħal marki ta' swaba tagħna? Ukoll iż-żebri huma tajbin ħafna fil-ġiri, allura aħjar nibdew niġru. Wasal iż-żmien li nerġgħu nġibuk lura. Din hija gorilla. Il-gorilli huma l-akbar primati fid-dinja. Oh, wow, il-gorilli jikkomunikaw b'aktar minn 20 ħoss differenti. Il-gorilli huma super b'saħħithom, jistgħu jerfgħu affarijiet 10 darbiet il-pis tagħhom. Il-gorilli jistgħu jitalmu l-lingwa tas-sinjali, jużaw għodda u jsolvu problemi. Ejja nerġgħu nġibuk lura għall-ġugarelli tiegħek. Dan huwa anteater. L-anteaters iħobbu l-buħ. Normalment jiklu nemel u termiti sa 30,000 kull jum. Ma għandhomx snin, jużaw il-sinhom twil u kollha biex jiġbru l-insetti kollha bħal vavum. Il-sinhom huwa super twil sa 23 pulsier. Wasal iż-żmien li nerġgħu lura għall-bqija tal-ġugarelli. Ara dan, huwa oktopus ġgant tal-Paċifiku, l-akbar oktopus fid-dinja. Jista' jikber daqs karozza. L-oktopuses jistgħu jibdlu l-kulur it-tessut bħal blat, ramel u alka. Oh, ara fil-fatt biddel il-kulur. Oh, huwa mxarrab. Dawn huma l-paġas. L-alpabas jiklu l-pjanti huma tant ħelwin u soċjevoli li xi drabi ma jħobbux ikunu waħedhom u xi kultant jisfew. L-alpax jisfew meta jargumentaw dwar l-ikel jew l-ispazju. Wara hemm kollha bil-bab tagħha. Il-koalas għandhom dwifer qawwija u riġlejn b'saħħithom li jgħinhom jitilgħu s-siġar tajjeb ħafna. Koala bab msejjaħ jorħ jitwieled daqs jelben kemm hu ħelu.
Il-koalas jorqdu sa 20 sija kuljum, tista' temmen dan? Dan u ġemel. Il-ġemel jixorbu ħafna ilma. Jistaw jixorbu sa 52 gallun ta' ilma f'daqqa. Il-ġemel jistaw jġorru nies u provvisti matul vjaġġi fid-deżert. Huwa sħun ħafna, imma l-ġemel jistaw jifilħu temperaturi għoljin ħafna u qatt ma jħossu l-ħruq tax-xemx minħabba l-pil ħoxna tagħhom. Ejja nerġgħu lura għand sħabek. Inħobb il-ġugarel ta' dragun tiegħi. Le, il-ġugarel ta' dragun tiegħi qiegħed ħaj. Oh. Alla tiegħi, x'inhu dan qed jagħmel hawn? Tant biża'. Dan ma jidirx bħal wieħed mill-ġugarelli tiegħi. Eva, dan huwa l-ġugarel tal-drieħ il-ġdid tiegħi. Grazzi tal-li salvajtni. Right, dak? Dan huwa żiemel el-deżdale u baqra. Iż-żiemel ħdeżdale jista' jkun qoli daqs plejer tal-basketball u jiżen daqs karozza żgħira. Jistgħu jiġbdu vaguni tqal ħafna, għodod tal-bidja u anke karozzi sħaħ bnies. Il-baqar jistgħu jkunu kbar ħafna u jiżnu daqs karozza żgħira wkoll. Il-ġisem tagħhom huwa qawwi ħafna. Hej, int ieqaf. Għandi bżonn nerġa' nagħmilhom ġugarelli issa jew inkella se jkissru kollox. Dan huwa dragun komodo. Id-drieħ komodo huma l-akbar gremxula fid-dinja. Id-demb tagħhom huwa tant qawwi li daqqa waħda tista' twaqqa' annimal kbir sħiħ. Barra minn hekk ixommu bil-sinhom. Jistgħu jiġru malajr, jgħumu tajjeb u anke jitilgħu s-siġar. Iża! Disa, 10, 11. Iva ġbarna kollha. Ħabib, ejja nagħmlu kwit żgħir biex naraw jekk tiftakrux l-ismijiet tal-annimali u l-fatti dwarhom. X'inhu l-isem ta' dan l-annimal? Dan huwa l-jun abjad. U issa x'inhu l-isem ta' dan l-annimal? Tajjeb, ħbib, dan huwa anteater. U x'inhu l-isem ta' dan l-annimal? Dan huwa oktopus ġgant tal-Paċifiku. Għalex x'inhu dan? Ħsibt li ġbarna l-annimali kollha. Ma nafx, Eva. Bib jien arraqtkom. Oh, inti mqarraq. Eva, għalex taf li l-kukkudrilli jistgħu jorqdu bajn waħda miftuħa. Lel ma nafux. Dan huwa tant divertenti. Nittama li tallimt ħafna affarijiet kessaħ illum. Ajma, le. X'għandna nagħmlu? Nara li hemm mitri nieqsa hemmhekk. Forsi rridu nsibuhom biex neħilsu lil Luke. Imma kif nistgħu nagħmluh? Huwa sfida din? Għandna bżonn insalvaw lil Luke. Għandna bżonn insalvaw lil Luke. Fejn il-ittra?
Se nipprova nasal hemm. Wow! Kollox pjaċevoli imma fejn hi litra? Ittra! Għandi idea. Wio. Wow! X'inhu dan? Fejn hi litra? Idea. Oh, sibt litra gus. Jack, yes. Fine. Hello. Hemm ħafna storbju. Hello, ġurnata tajba. Oh, yes. Tista' iddoq il-kitarra? Iva, naf. M'hemmx ittra, ejja gus. Naħseb li litra tista' tkun hawn. Huwa labirint tal-għaġeb. Tista' tara xi ħaġa? Nista' nara ittra. Ejja! Forsi hemm ittra hawn. Għaliex daqstant dubbin? Fejn hu l-ħruġ? Oh, yes. Għandi idea, ejja niktbu ħruġ. Idea tajba, nistgħu naħarbu minn hawn. Oh, yes. Wow, qed taħdem. Qed! Fantastic. Min se jpinġi b'dan?
Oh, Awesome! oh, Fejn il-ittra? Ejja nsibuha. Oh, yes! Wow! Abib? Wow! Forsi litra qiegħda fir-ramel? Wow! Ejja nsibu l-ittra. Ġebla. Itra! Sibt itra ejja mmorru. Pant! Litra. Oħle dik lava. Għandi idea. Oh, yes! Ejja nibnu torri. Iza. Naħseb li hija għolja biżejjed. 3, 2, 1. Wow! F. M itra. Oh no! Brimba. Iżat M. Oh, yes! Fantastic! Libert. Libert. Fejn hu l-karozza tal-linja tagħna, aħna tant tard. Naħseb li din hija l-karozza tal-linja tagħna. Lodwa tajba, studenti. Orbot iċ-ċinturin tas-sigurt. Aħna tant tard. Oka. Pulizija. Fejn mar? Lejn dik id-direzzjoni. Ejja mmorru. Grazzi gos. Aħna tant terda l-iskola ejja mmorru. Okay. Jitskaf dat pan. Donuts, friski. Kaxxa waħda ta' donuts jekk joġbok. Hawn huma. Grazzi. Aħna tard. Trid xi ftit. Le aħna tard għall-iskola. Ash. Ciao. Le waqaf. Għandna bżonn ngħinu lil nanna biex taqsam it-triq Iva. Naħseb
li huwa tiegħek. Grazzi, Aziz. Mamma mia, le. Aġġel aħna tard għall-iskola tagħna. Ma tarax li jien impenjat. Okaħ, fejn sejrin? Għall-iskola. Oh, issa ftakart. Oh no. Xita, mur il-bot. Għandi idea umbrella. Aħna tant tard għall-iskola. Għandi idea. Ħidma ta' tim kbira. Ta' xejn, fl-aħħar naslu l-iskola. Grazzi, ciao. Għandek ġurnata tajba fl-iskola, le mhux dan mill-ġdid.